Ħadd it-tajjeb. Illum 4 ta' Lulju, l-14 il-ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-Quddiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Kappella fid-Dar tal-Providenza, hekk kif illum Dun Martin Mikallef, id-direttur ta' din ir-residenza, kif ukoll Dun Marco Portelli, Patri Mark Ċantar u Patri Stephen Xiberras qed ifakru l-25 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tagħhom. Infakru li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd minn fuq il-website bkids.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. 7 xhur ilu kważi konna hawnhekk biex nibdew is-sena mid-Dar tal-Providenza. U llum erġajna iltqajna hawnhekk f'okkażjoni verament speċjali biex nifirħu lil Father Martin u lil sħabu li f'dawn il-ġimgħat u f'dawn il-ġranet jalqu 25 sena saċerdoti. Kien ordnakom il-mibki Monsignor Merċieqa, jekk min isser żball li tolbu anke għar-ruħ Monsignor Merċieqa. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil PBS li jieħdu ħafna paċenzja bina, aħna nduru il-parroċċi, il-kappelli madwar Malta u nwasslu l-poplu tagħna l-Ewkaristija ta' nhar ta' Ħadd. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra lill-Alla ta' dnubitna kollha, imma Father Martin u intom eżis saċerdoti nissuġġerilkom li fil-qalb tagħkom illum aħna wkoll magħkom ngħidu dik it-talba jgħallimna San George Preka li hija tant sabiħa fl-anniversarji. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' dida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġieħ, irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missi li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek Quddies, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti erġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla bil-fidili tiegħek b'ferħ Quddies u għatjena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari.
Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien daħal fija l-Ispirtu u waqqafni fuq riġlejja u smajt x'kien qiegħed jgħidli. Qalli: O bniedem, qiegħed nibagħtek għand ulied Iżrael, ġens ta' nies rashom jiebsa li jirvellaw kontra tiegħi. Dimbu kontra tiegħi, huma u missirijiethom sal-lum stess. Huma nies wiċċhom sfiq u qalbhom jiebsa. Se nibagħtek għandhom biex tgħidilhom, dan jgħid Sidi l-Mulej. Jisimgħu u ma jisimgħux, nies ta' ras jiebsa huma. Ħajkunu jafu li hemm profeta f'nofshom. Il-kelma tal-Mulej. Salm risponsorjali. Għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħnina minna. Flimkien, għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħnina minna. Lejk nerfa' għajnejja, int li tammar fis-smewwiet. Ara, bħala għajnejn il-qaddejja lejn jitsidhom, hekk għajnejna lejn il-Mulej. Flimkien, għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Bħala għajnejna l-qaddejja lejn jitsida, hekk għajnejna lejn il-Mulej, Alla tagħna sa ma jkollu ħniena minna. Flimkien, għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. Ħenna lina, Mulej, ħenna lina, għax mitmuha sax-xaba bit-tajjir. Imxebba għall-aħħar ruħna biż-żebblieħ tal-onja, bit-tajjir tal-gburin. Flimkien, għajnejna lejn il-Mulej sa ma jkollu ħniena minna. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korinti. Ħuti, biex ma mmurx nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor tar-rivelazzjonijiet, tqedit li xewka f'ġismi, messaġġiera tax-xitan biex toqgħod tniġġisni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbiet tlabt il-Mulej biex hi titbiet minni, iżda huwa jġibni biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi, għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debolizzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tgħammar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debolizzi tiegħi, bit-tajjir, bil-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dgħajef inkun qawwi. Il-kelma tal-Mulej. L-Ispirtu tal-Mulej fuqi batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jagħlem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu jgħidu mnejn kisbu dan kollu. U x'inhu dan l-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-eġubiet kbar b'idejh. Dan mhuwiex il-mastru taxxa bin Marija u ħuħ Ġakbu u Ġosè u Ġuda u Xmun. Uħutu l-bniet mhumiex hawn magħna.
u huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Qalilhom Ġesu, ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux pajjiżu u fost qrabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjahom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom u ma ridur l-ħura ta' dawk li nħawi jgħallem. Tini il-kelma tal-Mulej. Ġesu imur lura fejn trabba. Il-fatt għalkemm twieled f'Betlem kien magħruf bħala Ġesu ta' Nażaret. Dan l-isem jibqa' miegħu sa fuq is-salib. Niftakru li meta Pilatu kiteb il-kitba tal-kundanna ta' Ġesu, hekk isemmih Ġesu ta' Nażaret, Sultan tal-Lut. Għal Ġesu għalhekk Nażaret kien il-post, kien il-villaġġ fejn qatta l-iżjed snin. Il-tradizzjoni tgħidilna li x'aktarx wasal Nażaret wara li miet Erodi ta' xi 3 snin jew ftit iżjed għaliex war minn Betlem marru l-Eġittu, ma mill-Eġittu mbagħad imorru l-Galilija ġo Nażaret. U baqa' hemmhekk sa 30 sena. L-aħħar 3 snin ta' ħajtu Ġesu kien juża bħala iċ-ċentru tiegħu Kafarnawm fuq ix-xatt tal-Adira ta' Ġeneżaret jew inkella l-baħar ta' Tiberijade. Imma dawk li kienu jafuh skont din is-silta mill-Vanġelu ta' San Mark, kapitlu 6, jitfixklu meta huma li jafuh il-Mastrudaxxa bin il-Mastrudaxxa Giuseppi hekk kien magħruf, jiġi qudiemhom bħala profeta. Il-profet huwa dak li jkellimna mhux f'ismu imma f'isem Alla. Dak li jgħid mhux minn żniedu jekk jagħmel hekk mhux profeta. Il-profeta huwa mqabbad minn Alla biex ikellimna f'ismu. U min jemmen li l-profeta jkellmu f'isem Alla jagħtih ġieħ. In-nies ta' Nażaret din sabuha diffiċli wisq. X'inhu minn fejn kisbu dan kollu ma jafu kif ngħidu bil-Malti r-razza u r-radika ta' Ġesu. Fil-fatt minnhom isemmu membri tal-familja tiegħu. Dan mhuwiex il-Mastrudaxxa bin Marija, Ġagbu u Ġosè u Ġuda u Xmun, daw membri tal-familja ta' Ġesu. U kellu wkoll membri bniet tal-familja. San Mark ma jgħidilniex x'qalu fuq dawn il-membri tal-familja. Aħna kultant meta nitkellmu fuq xulxin, nitkellmu wkoll fuq il-qraba ta' dak li jkun, u inti dak ma tafx ta' minu, u dak inti ma tafx, id-dinja ma tantx tbidlet minn żmien Ġesu. Kultant aħna wkoll meta xi ħaġa ma toġobniex immorru ma dak qed jitkellem, inti dak ma tafx ta' minu, ma nafx minu. L-istess reazzjoni kellhom in-nies ta' Nażaret meta Ġesu mar fis-sinagoga u jippreżenta ruħu bħala qed jitkellem f'isem Alla. Huma tfixklu. U Ġesu għal dan l-iskandlu tal-preżenza tiegħu jistaġeb. Donnu jibqa' sorpriż. San Mark jagħtina l-impressjoni Ġesu ma stennijiex din id-diffikultà. Jippretenda li n-nies li rawh jikber quddiem għajnejhom u jikber fil-erf u fil-qawwa bħalma jgħidilna l-Evanġelu ta' Luqa id-darba, setgħu jifhmu
minu, kienu jafu l-Marija, il-mama tiegħu, kienu jiftakru l-Giuseppi. Giuseppi illum ma jissemmix. ċertu kummentari jgħidulna li xaktax ma jissemmix għaliex ormai Giuseppi m'għadux magħna. Allura jsemmu l-ommu lil-Marija. Dan mhuwiex il-Mastru Daxxa bin Marija. Hawnhekk ukoll nindunaw li Ġesu ħa is-sena ta' missieru Giuseppi. Il-Mastru Daxxa bin Marija. Imma ippretendew li dan il-ħaddiem, dan il-Mastru Daxxa, jibqa' ta' Mastru Daxxa, jibqa' f'postok. Tiġix titkellem lilna u magħna f'isem Alla. U għalhekk il-qari li smajna minn Eżekjel ifakkarna li aħna wkoll kultant ikonna l-istess xkiel li ħassew in-nies ta' Nażaret quddiem min ikellimna f'isem Alla. Infatti il-mulej u jibat lill-Eżekjel jgħidlu qed nibatek antu li Iżrael ġens ta' nies rashom jibsa li rvellaw kontra tiegħi, dimbu kontra tiegħi, huma missierijietom, nies wiċċhom sfiq, qalbhom jibsa. Aħna kultant imbagħtu bl-istess difetti. M'għandniex għalfejn nitkażaw bin-nies ta' żmien Eżekjel u lanqas bin-nies ta' Nażaret. Min jaf kemm kultant niltoqgħu ma' xi ħadd li jkellimna f'isem Alla u nitfixklu u l-iskuża li nġibu dak se jkellimni, dak ma tafx minhu, għandu l-wiċċ ukoll jgħid dak li qiegħed jgħid. Jekk aħna nkunu sinċiri, ma nitfixklux f'min li kellimna, imma nippruvaw nisimgħu x'qiegħed jgħidilna. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mlej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bagħata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa' fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imqanqlin mill-kelma tal-mulej u nitolbu l-grazzja li aħna ma nitfixklux f'minu dak li qed ikellimna f'ismu, imma nissemgħu b'umiltà il-kelma li qed jgħidilna l-mulej. Nitolbu. Waqt li nitolbu għal Fader Martin u għal sħabu s-saċerdoti li din is-sena qegħdin jalqu il-ġublew tal-fidda 25 sena saċerdoti. Nitolbuhom biex ma jinsew qatt il-kelma lil mulej lil Pawlu. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Nitolbu. Nitolbu għalina li l-koll għandna n-niggiża tagħna fil-ħajja, xi ħaġa li tumiljana, tinkwetana, xi praspura li għamilna f'ħajjitna biex il-mulej ifakkarna wkoll
fil-ħniena tiegħu. Nitolbu. Nitolbuk għad-dar tal-Providenza. Illum ukoll qegħdin nitolbu lill poplu Malti u Għawċi jkun ġeneruż ma' din id-dar, ma' dawn id-djar li jilqgħu fihom lil ħutna li għandhom bżonnijiet speċjali, ħiliet speċjali u li huma wkoll teżor kbir tas-soċjetà tagħna. Il-mulej anqal il-qlubna biex inkunu ta' għajnuna tas-sew. Nitolbu. Nitolbuk mulej dbirek lil ħutna mill-quta mill-pandemija COVID-19, lil morda tagħna, lil dawk li ħallewna f'daw l-aħħar sigħat u f'daw l-aħħar ġranet. Kun int mulej il-faraġ tal-morda u l-mistrieħ tal-mejtin tagħna. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li jassaffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fik aħna ngħixu u nitħarku. Fik aħna. U ta' kuljum inħossu fuqna t-tieba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, int tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet. U bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibna bil-misteru tal-għajt. Għalhekk inroddulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smowiet. Quddies tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dussija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam. Tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġarat il-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġli Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma u wied jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-aqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja,
ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda ngħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li mtlejtna bl-għajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna li qatt ma nieqfu infaħruk bi Kristu Sina. Nieħu l-opportunità biex nifraħ mill-ġdid il-Father Martin u lilkom eżis saċerdoti anke dawk li ma setgħux jiġu dalgħodu għax illum jom il-Ħadd biex ikunu magħna waqt li tibdew dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-25 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Nixtieq nirringrazzja minn issa lil kull min se jgħin din il-maratona ta' ġenerożità mill-nofsinhar sa nofs il-lejl illum fuq l-istazzjonijiet tat-television. Nirringrazzjakom ħafna f'isem Ġesu ta' dak kollu li tagħmlu matul is-sena
mad-dar tal-Providenza. Ekku. U nitolbu ħafna ukoll għal dawn ir-residenti għaw 125 għatli, 115 u għall-istaff kollu. Mhux għal bissalik Father Martin għall-istaff kollu tad-dar tal-Providenza. Isu United Nations żgħar kont qed tgħidni hawn 16 il-nazzjonalità, il-carers, l-istaff ġejn ukoll minn diversi partijiet tad-dinja. Għaliex l-imħabba m'għandix lingwa u m'għandix frontieri, l-imħabba tinftiem dejjem u kullimkien. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mill-kappella fid-Dar tal-Providenza kif minn hawn ftit tal-ħin ieħor se tibda wkoll il-maratona ġbir ta' fondi bris ir-residenza u li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali kollha tat-television. Nixtiequ ninfurmawkom li minħabba l-lob tal-futbol tal-Kampjonat UEFA Euro 2020 il-Quddiesa tal-lejla mhix se tixxandar fuq TVM2. Il-Quddiesa tal-ġurnata tistgħu ssegwuha fuq knisja.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.